Ir-rappreżentanti tal-Gvern Malti biex jippromuovu l-investiment ma jinħatrux permezz ta' sejħa pubblika kemm il-darba l-Gvern Malti ħata r-rappreżentanti tiegħu biex jippromuovu l-investiment lejn Malta minn bosta pajjiżi barranin. Mhix l-ewwel darba li Malta Enterprise appuntat mibawta u rappreżentanti tagħha biex jagħmlu dan ix-xogħol importanti li minn banda jħarru investituri barranin jinvestu f'Malta u min-naħa l-oħra jippromuovu l-prodotti Maltin fi swieq ġodda. Sqaret dan il-Malta Enterprise bitweġiba l-attakki li qed tagħmel l-oppożizzjoni fil-konfront ta' Saj Mizzi mart il-Ministru Konrad Mizzi. Saj Mizzi nħattret envoj tal-Gvern Malti bir-responsabilità li tippromuovi l-investiment mill-Asja lejn Malta u l-esportazzjoni ta' prodotti Malti lejn l-istess reġjun. Dan ir-reġjun jinkorpora ċ-Ċina, il-Ġappun, il-Korea ta' Isfel, l-Indonezja, il-Malasja, it-Tajlandja, il-Vjetnam u Singapore. Saj Mizzi li hija ċittadina Maltija u li ilha tokkupa dil-kariga mal-Malta Enterprise mis-26 ta' Awwissu illi għadda. Ser tkun ibbażata f'Xangaj u mhux ser tkun involuta fl-ebda proġetti brabta mal-qasam tal-enerġija. Saj Mizzi hija gradwata minn diversi universitajiet fl-oqsma ta' żvilupp fil-kummerċ, investiment internazzjonali u finanzi. Barra minn hekk hija għandha esperjenza vasta fuq proġetti li jippromuovu l-investiment Malti barra l-pajjiż, kif ukoll kienet responsabbli mit-tħejja ta' business plans f'bosta setturi industrijali, inkluż fil-qasam turistiku. Sa dan it-tant f'konferenza tal-aħbarijiet il-Viċi Kap Nazzjonalista Beppe Feneka Damiu Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Chris Said komplew bl-attakki tagħhom fuq il-ħatra ta' Saj Mizzi fil-Malta Enterprise minkejja li pruvaw jixtu dubju fuq il-proċess tal-ħatra tagħha u l-kredenzjali tagħha meta l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista ġew mistoqsija jekk sarux ħatrit bħal dawn fi żmien gvern nazzjonalista huma ma ċaħdux waqt li qalu li qed jitkellmu dwar dak li qed jiġri issa. Fil-Gvern Nazzjonalista l-envoys kienu jintgħatu public call, ġifieri. Qed nispjegalek illi hawnhekk qed nitkellmu fuq impjieg bil-moħħbi illi sar mill-Gvern Laburista. Impjieg ħanwieġbek, tini ċans. Sa dan it-tant fi sqarrija l-Partit Laburista qal li Simon Busuttil u l-partit li jmexxi tant kemm qabdu paniku li l-Gvern ta' Joseph Muscat qiegħed on target u ser jasal fil-pjan biex iraħħas il-kontijiet tad-dawl u ilma li issa beda b'attakki personali biex jipprova jtellef għaliex ma jistax jgħid xejn fuq il-Ministru Konrad Mizzi qed jattakka lil martu. Simon Busuttil qed jiskandalizza ruħu l-Gvern qed iqabbad ċittadin Maltija ta' oriġini Ċiniża biex tajn iġġib ix-xogħol mill-Asja. Iżda nisa jgħid li l-Gvern Nazzjonalista kien juża s-servizzi tas-Sinjura Saj Mizzi dan jixed li sakemm ma kienx magħruf illi hija mart Konrad Mizzi, il-partit ta' Simon Busuttil kellu fiduċja fil-kapaċitajiet tas-Sinjura Mizzi. B'differenza mill-Gvern Nazzjonalista li ħela 4 miljun euro f'direct orders biex jagħmel uffiċċju għal ex-chairman tal-Malta Enterprise, dan il-Gvern qed jinvesti fin-nies biex iġibu xogħol minn inħawi differenti tad-dinja, xi ħaġa li l-Gvern ta' Joseph Muscat diġà qed jirnexxielu jagħmel.